Tal-misħija, inna żmien twil niġru wara Transport Malta biex tittieħed azzjoni u għadu ma sar xejn. Dan kienu l-ewwel kummenti mqanqla mill-Kunsillier Laburista ta' Ħattard Victor Gallia wara l-inċident illi seħħ fis-Central Link li ma' inċident sewa l-ħajja ta' żagħżugħa Casey Xiberras u ħalla żewġ żgħażagħ oħra rikuverati l-Isptar Mater Dei. F'kumment esklusivi ma' Net News propju ftit sigħat biss wara li seħħ dan l-inċident, Victor Gallia stqar li bħala kunsill ilhom ħafna jappellaw sabiex isiru speed cameras f'din iż-żona li fiha ta' sikwiet iseħħu inċidenti serji, tant li hija magħrufa bħala black spot. Hawnhekk black spot jien konsillieru resident xibajna niġru wara Transport Malta biex jagħmlu l-speed cameras għal ġalallum tal-misħija biex għam jistħu għamlunna il-zebra crossing fuq naħal fejn ma jasmux in-nies flok taqsam minna ma jmorru hemm fuq nistennew li jtajru. Huwa qal li din is-sitwazzjoni kienet diskussa kemm il-darba fil-laqgħat tal-Kunsill Lokali. Iżda kemm min-naħa tal-Minister responsabbli kif ukoll mit-Transport Malta ingħataw biss ir-risposta li għadhom qed isiru studji sabiex ikun determinat jekk f'din it-triq hemm bżonn li jsiru speed cameras jew le. Iżda fi kliem Victor Gallia ir-risposta ngħatat dal-lejl. Bħala konsill bir-responsabilità kollha kellna meeting iż-żewġ partiti, iż-żewġ konsillieri tal-partiti, il-Ministeru, pressajna fuq Transport Malta biex jagħmlu speed camera. Għadhom qegħdin jagħmlu l-istudju tal-lejsa l-istudju tal-misħija. Speed camera imminenti f'din it-triq fuq naħa l-oħra. Mhux sewwa, taħt l-tfajla bħal dik, mhux sewwa. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jagħmel pressjoni anke permezz ta' mistoqsijiet parlamentari sabiex propju f'din it-triq tittieħed azzjoni fir-rigward tal-overspeeding. U r-rabja fost il-poplu Malti qed tkompli tiżdied hekk kif issa saret prassi li kważi ta' kuljum nisimgħu b'inċidenti ta' traffiku li anke jkunu fatali. Bil-pressjoni kemm fuq il-Ministru tat-Toroq kif ukoll fuq Transport Malta qed tikber biex tittieħed azzjoni minnu fih sabiex ma jkunx hemm iktar telf tal-ħajjiet fit-toroq ta' pajjiżna.